Min meta f'Novembru li għadda tnediet ir-riforma edukattiva għall-iskejjel sekondarji bit-tema My Journey, il-vjaġġ tiegħi, diġà saru 31 laqgħa ta' konsultazzjoni u informazzjoni. Għaliex kif spjega d-Direttur Strateġiku fi ħdan id-Dipartiment tal-Edukazzjoni Frank Fabri, ir-riforma maħsuba għal-2019 trid tinħema u tinftiem ma' dawk li se jintlaqtu minnha direttament. Kapijiet tal-iskejjel, assistenti kapijiet tad-dipartimenti, għalliema, ġenituri u fuq kollox l-istudenti. Qed ikunu diskussi mhux biss ma' nies li ġejjin mill-kamp tal-edukazzjoni, imma anke qed inħarsu l-barra mill-edukazzjoni fosthom l-industrija u d-dinja tax-xogħol, għaliex qed naraw li huwa importanti ħafna li jkollna rabta bejn it-tagħlim u d-dinja tax-xogħol. Il-programm Il-vjaġġ tiegħi huwa parti essenzjali mir-riforma li trid issir fl-edukazzjoni sekondarja. L-istudenti se jkollhom iċ-ċans isaħħu t-talenti tagħhom permezz ta' suġġetti vokazzjonali bħal agribusiness u n-negozju fost oħrajn. Dan fl-istess waqt li jkunu qed iwettqu l-esperjenza akkademika tagħhom. Kulleġġi differenti jingħaqdu flimkien għall-użu ferm aħjar tar-riżorsi. Naħdmu ħafna ma' msieħba ewlenin fosthom l-Università ta' Malta, l-ITS, l-EMCAST, l-Istitut tal-Edukazzjoni u Università Finlandiża fejn flimkien qegħdin niddiskutu fuq programmi li bihom persuni li lestu il-first degree tagħhom ikunu jistgħu jidħlu għall-MTL għall-kors biex isir teacher ħalli sal-2019 ikollna għalliema wkoll preparati tajjeb ħafna biex jagħmlu suġġetti vokazzjonali u applikat. Il-proċess biex il-vjaġġ tiegħi jidħol fis-sistema edukattiva huwa wieħed gradwali. Huwa għalhekk li hemm diskussjonijiet sabiex fi snin skolastiċi li ġejjin jibdew jiddaħħlu ftit ċerti aspetti. Bħalissa qed niddiskutu mal-Malta Union of Teachers biex bil magħhom nidħlu bi pjan ta' taħriġ u preparazzjoni biex f'Settembru li ġej inkunu nistgħu nintroduċu f'ċertu snin il-Learning Outcomes Framework li mbagħad nibqgħu telgħin sena b'sena sakemm fl-2019 tiġi s-sena fejn anke jidħol il-My Journey. Fuq kollox dak kollu li qed jitfassal għandu għan wieħed. Li rridu li l-istudenti tagħna kollha kemm huma meta jaslu fil-5 sena tas-sekondarja flok isibu iktar bibien magħluqa milli miftuħa, aħna nixtiequ li jkollhom ħafna iktar bibien miftuħin kemm biex ikomplu jistudjaw, kemm biex jidħlu f'dinja tax-xogħol preparati aktar milli għandhom illum.